Wasalna ħbib tiegħi għal programm ieħor f'dinha s-sensiela ħajja ta' tifħir u qima. U dan fil-fatt huwa l-aħħar programm f'din is-sensiela, mbagħad nibdew suġġett ieħor. U f'dan il-programm qed nitkellmu f'din is-sensiela qegħdin nitkellmu fuq x'inhi d-differenza bejn tifħir u qima u qed ngħidu li tifħir jista' jkun espress b'ħafna modi, jista' jkun espress bil-kant, jista' jkun espress bid-daqq tal-istrumenti, jista' jkun espress bis-sfin, bl-ajjat, bil-xejr u l-bnabar, hemm ħafna modi kif nesprimu t-tifħir tagħna lejn il-mulej. Imma meta niġu biex nitkellmu fuq qima, issa m'għandix ħankomplu aktar nitkellmu fuq kif tkanta u kif iddoqq u xi tkanta, imma qima qegħdin ngħidu huwa stil ta' ħajja kif tgħix. Inutli iddoqq u tkanta u tisfen u taqbes għall-mulej jekk inti f'ħajtek m'intix timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu, jekk inti f'ħajtek m'intix timxi mal-kelma tiegħu, allura l-Alla m'intix qiegħed tqimu b'dak li qed tagħmel. U allura tkun wieħed minn dawk li għax huwa stess irrifera lihom meta qal li mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tiegħi ħafna qal Jaxua isejħulu mulej ma mhux kulħadd jagħmel dak li Jaxua jgħidilna biex nagħmlu. Fil-programm tal-lum se nitkellmu fuq xi ħaġa differenti. Se nitkellmu fuq dak li sejjaħ anke body language. Jiġifieri il-mod kif anke nużaw idejna pereżempju biex inkunu biex nesprimu xi ħaġa li qiegħda f'qalbna. Tissejjaħ body language bil-mossa li tagħmel inti tkun qed tesprimi, tkun qiegħed tgħid anke xi ħaġa anke jekk ma tiftaħx ħalqek ukoll tkun qed tgħid xi ħaġa. U is-sabiħ ta' dan il-kliem huwa bħalma għednilkom anke forsi fi programmi oħra ma ninsewx li l-lingwi kollha tad-dinja ħerġin mill-lingwa Ebrajka. Xi ħaġa interessanti li għandna aħna bħala Maltin, fil-lingwa tagħna, fil-lingwa Maltija, għandna ħafna kliem illi aħna ngħidulu jixxibaħ mal-Arbi. Vera jixxibaħ u vera ġej mill-Arbi, imma jixxibaħ ħafna ma dik il-lingwa Ebrajka, il-lingwa ma ninsewx li btiegħi, il-lingwa Ebrajka hija l-lingwa tas-sema tissejjaħ. U bir-raġun għax il-lingwa Ebrajka hija pjuttost dik il-lingwa perfetta. U minn dan il-programm ħanindunaw kemm hi perfetta din il-lingwa. Illa għaliex qed ngħid hekk, illa għaliex fil-ħin li għandna f'dan il-programm se naraw xi 7 kelmiet differenti li bihom aħna nfaħru lil mulej. Xi ħaġa li fil-lingwa tagħna u mhux fil-lingwa tagħna biss f'ħafna lingwi tintilef illa għaliex aħna fil-fatt meta ngħidu ejja ħanqimu l-mulej, l-uniku kelma li ngħidu ejja ħanqimu. L-istess pereżempju bl-Ingliż, let's bless the Lord, jew let's worship the Lord, dik hija l-kelma, ejja ħanqimu l-mulej. Imma bl-Ebrajk hemm kliem, ħanaraw xi 7 minnhom illi jfissru kollha xi ħaġa differenti. U interessanti li dan il-kliem allura la nsibuh fil-lingwa, ħansibuh ukoll fil-Bibja u forsi ma nistgħux inġibju l-eżempji kollha fejn qegħdin fil-Bibja għaliex hemm ħafna referenzi għal dan il-kliem imma naqbdu xi wieħed tnejn għal kull kelma insibuha fil-kelma talla u naraw l-awtur x'kien qed jgħid b'dik il-kelma li għalina aħna ngħidu nagħtu qima. Interessanti għal dan il-programm ikolkom il-Bibja ma' ġembkom ħalli tkunu tistgħu anke forsi tieħdu noti tal-iskrittur li ħansemmu tkunu tistgħu tiċċekkjawhom fil-kwiet tagħkom. Għaliex dan huma affarijiet interessanti ħbib tiegħi, dawn huma affarijiet illi aħna forsi nagħmlu nafu xi jfissru bl-Ingliż għandna l-espressjoni naħduhom for granted, nagħmlu hekk għax ħadd ieħor jagħmel hekk, imma fl-oriġinalità tagħhom hemm ifissru xi ħaġa. U interessanti, importanti li nkunu nafu x'qed nagħmlu, speċjalment meta qed niġu biex infaħru lil Alla. Il-fatt li inti taf x'qed tagħmel tista' tagħti qima ħafna iktar lil mulej.
U biex nibdew daw il-kliem tagħna partikolari li ħanfittxu, ħanibdew mill-ewwel kelma illi hija l-kelma barak. Barak illi anke bil-Malti aħna ngħidu birek, imbirek, dbirek. Il-kelma barak hija il-kelma l-udija għal daw il-kliem li minnhom ħerġin daw il-ħafna kliem. Xi tfisser il-kelma barak meta xi ħadd jgħid ejja ħalli barak lil-mulej. Bil-Malti aħna ngħidu ejja ħalli nqimu lil-mulej. Ma l-kelma barak tfisser xi ħaġa. U allura ħa naraw xi tfisser din il-kelma barak. Il-kelma barak tfisser li tmil għal kubtejk. Tinżel għal kubtejk quddiem Alla il-Missien. Meta inti tara l-espressjoni ejja nbirku lil-mulej u hemm il-kelma barak bil-ludi, ma qed jitkellem qed jgħidilhom ejja ħaninżlu għal kubtejna inqimu lil-mulej. U biex nibdew nfittxu fil-Bibja tagħna mmorru l-ewwel fil-ktieb ta' l-Imħalfin, ngħaddu l-ktieb tal-Imħalfin kapitlu 5 versi, ħanibdew minn vers 1 ħalli mbagħad nidħlu għal vers 2. Il-kelma qiegħda fit-tieni vers, imma biex inkunu nafu x'qiegħed jiġri biex nieħdu s-sugu ta' minn fejn ġejja din il-kelma barak. U l-ktieb tal-Imħalfin kapitlu 5 vers 1 u 2 jaqraw hekk. U dakinhar Debora għannit ma' Barak bin Abinonam billi qalu tal-mexxejja mexxew il-poplu f'Iżrael, tal-poplu ingħata minn rajħ birku lil-mulej. Dik il-kelma birku lil-mulej hija il-kelma barak. Iġifieri ejja ħalli ninżlu għal kubtejna quddiem il-mulej bħala sinjal ta' qima. Nafu li meta inti qed tinżel għal kubtejk inti qed turi wkoll rispett, qed tagħti qima l dak li jkun. Hemm affarijiet li nagħmluhom fid-dinja. Pereżempju, jekk inti jkollok okkażjoni tmur tiltaqa' mar-reġina. Kulħadd jinżel fil-baxx biex isellmela r-reġina u l-istess għandna nagħmlu meta niġu biex nidħlu fil-preżenza tal-mulej. Jekk verament nemmnu l-qegħdin fil-preżenza tal-mulej, waħda mill-affarijiet li nistgħu nagħmlu biex inbirku l-mulej hija li ninżlu għal kubtejna fil-preżenza tiegħu. Ejja xi skritturi oħra fejn insibu dina il-kelma barak. Ma ninsawx, hija li tinżel għal kubtejk biex tagħti referenza. Hija xi ħaġa li tagħmel b'attitudni, antiċipazzjoni, li tagħmel bil-ħeġġa biex tagħti rispett il dak il-persuni li għandek qudiemek. F'dan il-każ qed nitkellmu aħna tinsewx il-kelma t'Alla quddiem Alla, fil-preżenza ta' Alla. Bħalma tilkom il-kelma barak tissemma ħafna drabi fil-skrittura u ma nistgħux infittxu l-iskritturi kollox, fil-każ ta' barak biss tissemma 330 darba. U mhux m'għandniex ċans noqogħdu nduru 330 skrittura. Imma għal dawk li qed jieħdu pjaċir jistudjaw magħna, ejja mmorru fil-ktieb din id-darba tas-Salmi, immorru Salm 16 vers 7 u Salm 16 vers 7 jaqra hekk. Imbirek lil-mulej li tagħni l-fema. Il-ġewwini tiegħi wkoll jallimni fis-sigħat tal-lejl. Interessanti dan il-vers, qed jgħid hawnhekk. Is-salmista qed jgħid imbirek lil-mulej li tagħni l-fema. Mela ħajjinżel għal kubteħ quddiem il-mulej biex jirringrazzjah tal-li taħ il-fema, xi ħaġa li forsi ma kienx qed jifhem is-salmista, m'aħniex qed naqraw is-salm kollu ma nafu li huwa salm ta' David u nafu David qalb kellu għal mulej u David hawnhekk qed jgħid imbirek il-mulej li tan il-fema. Il-ġewwini tiegħi wkoll jallimni fis-sigħat tal-lejl. Ma hekk allura nistgħu nifhmu li anke fis-sigħat tal-lejl David kien ikun qiegħed għal kubtejh ifaħħar lill-mulej, ibirek lill-mulej. Jista' jkun li David kellu
din tradizzjoni li jbierek ħafna lil mulej bil-lej, għaliex David nafu li kien rem għal-ġurnata forsi kienu kun biżi ħafna b'dak li jkun qed jiġri ġewwa l-pajjiż kif se jmexxi il-pajjiż u fis-satra tal-lej forsi x'ħin kien ikun qiegħed waħdu u moħħu mistrieħ li ħadmu ser itelfu issa milli jidħol fil-preżenza tal-Alla ma ninsewx il-preżenza tal-Alla kienet xi ħaġa li David dejjem xtaq. Minn hemmhekk tlaqna dan it-talim. David ma reġib l-arka minn il-Filistini għaliex David dejjem xtaq il-preżenza tal-Alla tkun miegħu il-ħin kollu. U qed jgħid David isma' kien jinżel l-kubteħ anke bil-lejl biex ibierek il-mulej. Ħanaraw forsi vers ieħor jekk immorru Salm 34, vers 1. Salm 34, vers 1 jaqrek. Imbierek il-mulej f'kull żmien, it-tifħir tiegħu ikun dejjem fuq fommi. Ma nafx qed jgħid hawnhekk il-kelma imbierek hija l-kelma barak. Jiġifieri f'kull żmien jien arkubtejja quddiem il-mulej u t-tifħir tiegħi f'fommi. Issa ħanitkellmu wkoll fuq din il-kelma tifħir għax din il-kelma tifħir għandha sinifikat differenti f'dan il-każ. Hawnhekk issa ħanaddu għat-tieni kelma tagħna illi insibu illi biha nifhmu wkoll qima u din t-tieni kelma hija l-kelma ħalal. Il-kelma ħalal hija l-erq tal-kelma ħalel minn fejn ġibu aħna l-espressjoni ħaleluja. Il-kelma ħale ġejja minn din il-kelma ħalal u tfisser dana etnilkom ħafna drabi, tfisser sabiex tiċċelebra l-Alla bil-ferħ, tiċċelebra l-Alla bit-tifħir, illi tajjat, illi tisfen, illi taqbes, dan huwa il-ħalal, dan huwa il-ħalelulja, li mulej nfaħrek u najjat, m'għandix għalfejn nibża, m'għandix għalfejn nistħi, m'għandix għalfejn iddejja anke fil-kongregazzjoni. Fil-fatt ħafna jagħmlu hekk waqt li jkunu qed ifaħru l-mulej bil-kan, kulħadd jgħajjat u sew. Dik hija l-kelma ħalal. Minn fejn ġie l-kelma ħalelulja li tagħmel l-istorbju. Mhux sempliċement ġo qalbek. Ħalli ta' ma' ġembek ikun jaf li qed tfaħħar il-mulej. Ovvja għandek għalfejn. Għandek għalfejn. U għalhekk aħna nesprimu lilna nfusna b'dak il-mod. Għaliex għax għandna għalfejn infaħru lill-mulej. Ejja ħanaraw fejn insibu xi frus b'din il-kelma. Il-kelma ħalelulja fil-Bibja nsibuha mill-inqas 165 darba. Nerġa' ngħid mhux se nduru l-iskritturi kollha, imma jekk immorru pereżempju Salm 149, ħankunu ħafna fis-Salmi, jiġifieri żommu l-Bibja tagħkom miktuba miftuħa fis-Salmi għax ħanaqraw ħafna minn ġewwa s-Salmi. Salm 149, l-ewwel vers jaqra hekk: faħru l-mulej, għandu lill-mulej ġdida u t-tifħir tiegħu fil-ġemma tal-finili. Qed tisimgħux qed jgħid hawnhekk is-Salmista David qed jgħid isma' faħru l-mulej x'kien tkunu qegħdin miġburin kull flimkien kollettivament. Għani u għanja ġdida, issa inti qed tgħanni qed tesprimi qed tiftaħ ħalqek qed toħroġ il-vuċi minn ħalqek. Dik hija l-kelma ħalal, minn fejn ġie l-kelma ħalelulja. F'nofs il-ġemma l-istess insibu Salm jekk immorru lura Salm 22 vers 22 u dan is-Salm 22 vers l-istess 22 jaqra hekk: inxandar ismek lil-ħuti f'nofs il-ġemma infaħrek. Biex infaħrek f'nofs il-ġemma l-iskop tiegħi huwa li l-ġemma tismani infaħrek. Ħalli mbagħad il-ġemma tgħid l-isma' inti għalfejn qed tfaħru daqshekk il-mulej, din ħeġġa kollha dal-kant kollu ħreġ minn fommok, dal-istorbju li qed tagħmel u inti tagħti t-testimonjanza tiegħek x'għamel miegħek il-mulej u għalfejn qiegħed tfaħru. Kollox għandu l-iskop tiegħu ħbib tiegħi. Imma kif qed naraw kollox għandu kelma tottalih. Dik li aħna ngħidu qima jew tifħir, il-kelma tifħir f'dan il-każ hemm ħafna tipi differenti ta' kif tfaħħar il-mulej. U diġà rajna tnejn.
Waħed minnhom huwa l-barak li tinżel l-kubtejk biex it-teħqima u issa għadna kif rajna il-kelma ħalal minn fejn ġejja l-kelma ħalelulja. Eżempju tajjeb ieħor, pereżempju, ħajkolli nsemmihom dawk ċertu eżempju huma tajbin ħafna. Jekk immorru s-salm jekk taqraw Salm 104, birek il-mulejruħ tiegħi, o mulejla tiegħi, int kbir wisq. Diġà, tifhem David qed ipoġġiha hawn miktuba. Is-salmista diġà qed ipoġġiha hawn miktuba, ma dik il-kelma birek il-mulej dak li jfisser ajja toruħ tiegħi. Ajja tirringrazzja l-mulej, arjad biex tfaħħar il-mulej. Hemm ħafna iktar salmi, hemm Salm 106 pereżempju, għedtilkom hemm ħafna skritturi interessanti jekk intom forsi tidħlu fuq l-internet, Google u issibu dal-iskritturi u toqgħodu taraw waħda fejn qegħdin. Ejja ħalli ngħaddu għat-tielet kelma, u t-tielet kelma hija l-kelma xaba. U l-kelma xaba insibuha użata mal-11 darba, fis-salmi speċjalment. U insibuha l-ewwel ma nsibuha l-kelma xaba tfisser biex titkellem tajjeb fuq xi ħadd. Meta inti qed tagħti testimonjanza tiegħek, meta inti qed tgħid lin-nies il-mulej x'għamel miegħek, inti tkun qiegħed tfaħħar il-mulej permezz ta' xaba, permezz ta' dak illi inti qiegħed tgħid. Ma issa mhux sempliċement qed tkanta u tajjat, issa mhux sempliċement qiegħed tal-kubtejk, issa ħireġ minn fommok xi ħaġa. In-nies ħajsimgħu bħal meta s-salmista jgħid u ħafna anke jużawha f'kanzunetta partikolari jisimha Rooftops, illi meta inti tipproklama minn fuq il-bejt. X'jiġifieri tipproklama minn fuq il-bejt? Tajjat ħalli n-nies jisimgħuk. U dina il-kelma insibuha użata pereżempju Salm 63, Salm 63, fejn jaqrajk vers 3, għax it-tjieba tiegħek hija aħjar mill-ħajja, xuftejja ifaħru lilek. Dik il-kelma ifaħru hija l-kelma xaba, ġifieri xuftejja xaba lilek. B'xuftejja jiena ngħid in-nies inti kemm inti tajjeb, inti x'qed tagħmel f'ħajti. Nerġu nsibuha wkoll dina il-kelma użata Salm 47, vers 1. ċabċbu jdejkom popli kollha, għajtu lill-Alla bleħen ta' ferħ. Qed tisimgħu joħroġ minn ġo fommok dik xi ħaġa tajba, dik xi ħaġa sabiħa, biex titkellem, biex tindirizza bleħen għoli, biex tiglorifika, biex tajjad. Dawn huma affarijiet li kollha nistgħu nagħmluhom għal mulej. Ir-raba kelma. Ir-raba kelma hija il-kelma teħila. U l-kelma teħila hija relatata ħafna mat-tifħir bil-kant. Ma ninsewx daw il-modi kollha li qed insemmu huma l-affarijiet li David, kif tkellimna fuq il-programm, kien qed jagħmel huma ġejjin lura bl-arka mill-belt tal-Filistin biex joħodha fil-belt ta' David. Kollha beda jagħmelhom daw, beda jkanta, beda jaqbeż, beda jfaħħar il-mulej. U hawnhekk allura il-kelma teħila relatata mal-kant xi ħaġa li David kienu ħobb jagħmel ħafna minn xkunitu anke meta kien ikun ġolal ajrannaġ David dejjem nafu li dejjem bl-arpa jfaħħar il-mulej. Xi ħaġa li kienu ħobb jagħmel di David. Salm 22, vers 3 jagħmel referenza tajba għal din il-kelma. Salm 22, vers 3 jgħidlek: iżda int qaddis, o int li tammar fost it-tifħir ta' Iżrael. Jiġifieri qed jgħidlu int qaddis, int li tammar fost it-teħila ta' Iżrael, tal-poplu tiegħek Iżrael. Xi jfisser dan? Dan jfisser li meta aħna infaħru l-mulej bil-kant, il-preżenza tiegħu tinżel. Tiddubitaw iġdi ħbib tiegħi, jekk qalbna tkun verament hemmhekk, jekk verament qalbna qegħdin, meta aħna qed infaħru l-mulej bil-kant, il-preżenza tal-Alla tinżel fuqna.
Din hija l-istess ħaġa li ġara nerġa' ngħid kif għadna fl-programm xejn kien ġejb l-arka David u faħru l-mulej x'ġara il-glorja tal-Alla ġiet niżlet fuq l-arka għax dew faħruh bil-kant. Tant illi meta Uzza miss l-arka waqa' u miet. Miet hemm mill-ewwel. Xi ħaġa li ma ġratx meta bewa fuq il-Gnides, xi ħaġa li ma ġratx meta ħadu għall-Filistin, immissa għax qed ifaħru lill-mulej u l-mulej jammar fit-tifħir fit-teħila tal-poplu tiegħu, issa raġa' mill-glorja fuq l-arka. Jekk inti trid li l-glorja tal-Alla tinżel fuqek, ħabib tiegħi. Sabiħ tajjeb u importanti li tfaħħar il-mulej bil-kant. Imma mat ma rridux ninsew xi ħaġa oħra li għaddejja minn moħħi bħalissa li anke l-kelma tal-Alla tajt li Alla jkanta fuqna. Alla jkanta fuqna. X'jiġifieri? Jiġifieri x'irrid ngħid? Irrid ngħid isma' issa jekk il-mulej qed ikkanta fuqek għanijiet ta' barkiet, inti tittisfen il-pass tiegħek taż-żifna jrid ikun mal-beat li bih qed ikanta Alla. Tgħidli x'jiġifieri Martin mela Alla xi wieħed mill-Beatles doq. Li rrid ngħid jien huwa dan. Jekk Alla qed jgħid jiena jekk inti iddawwar wiċċek, jekk inti terġa' lura minn traqatek, jekk inti verament timxi fl-istruzzjonijiet tiegħi, jekk inti timxi mal-liġi tiegħi, mat-tara tiegħi, jien infejqek, jekk Alla qed jgħid hekk, biex inti tfieq, inti tittamel dak li Alla qed jgħid, inti timxi mal-istruzzjonijiet tiegħu, inti tittindem, tittieqaf tagħmel id-dnub, tibda timxi issa mal-liġi tiegħu, mat-Torah tiegħu. Jekk Alla qed ikkanta, inti tittisfen għal-bit ta' Alla. Ma tistax Alla qed jgħid mod u inti tagħmel mod ieħor u tippretendi li tirċievi il-barkiet li Alla qed jgħid għax Alla qed iwiegħed dak il-barkiet jekk inti tagħmel dak li qed jgħidu. U l-istess ħaġa di. Qed nerġgħu narawha miktuba u hekk iżda int qaddis. Jifri qaddis Alla maqtuh is-separat, qiegħed il fuq qas jista' jitħallat magħna minħabba dnub, imma int li tammar fost it-tifħir ta' Iżrael. Jiġifieri Alla maqtuh is-separat imma meta nibdu nfaħruh meta verament issa qed jitkellem fuq Iżrael, qed jitkellem fuq il-poplu tiegħu. Nerġa' ngħid bħalma dejjem nidilkom fuqi u fuqek inkluż. Imma qalbna trid tkun hemm. Ma jistax ikunu qed inkanta meta qalbi mhux hemm, jekk jiena qed inkanta tifħil lill-mulej u qalbi qiegħda hemm, il-kelma tgħidilna li Alla jinżel jammar fit-tifħir tal-poplu tiegħu. Jekk inti trid il-glorja tal-Alla tiġi f'darek, insa l-kanzunetti tad-dinja, insa l-kanzunetti li jindaqqu fuq ir-radio, insa l-I Love MTV fuq it-television, insa dal-ħafna kanzunetti bla sens. Doq kanzunetti li jfaħru l-mulej, doq kanzunetti spiritwali. U tara kif il-barka tal-Alla, il-glorja tal-Alla tinżel ġewwa darek. Jekk inti qed tgħix kif suppost tgħix għall-mulej. Ejja ngħaddu għal ħames kelma. Ħames kelma bl-Ebrajk il-kelma hija towda. U din tfisser biex tirringrazzja. U hawnhekk fejn qed ngħidu issa jidħol body language ieħor. L-ewwel kellna pereżempju ninżlu għall-kubtejna, dak huwa stil ta' body language. Issa għandna lingwaġġ ħanidlu hekk differenti. U l-kelma towda tfisser sabiex tolli idejk il-fuq meta tfaħħar il-mulej. Meta tfaħħar u qed tirringrazzja il-mulej biex tirċievi jew tinħeles minn xi ħaġa. Meta aħna qed nersqu lejn il-mulej biex nirċievu u ninħelsu, ħammorru bidejna il-fuq. Għaliex, f'dan il-każ idejna qed isservu spiritualment, bil-fidi. Dina bil-fidi li nagħmlu ma tinsewx. Aħna għadwa minn dan huwa bil-fidi ħbib tiegħi. U dik hija li għax huwa jrid isib, mela bil-fidi jiena x'qed nagħmel. Qed nolli idejja u idejja qed isservi bħala antenna. Bħalma tinti tiftaħ ir-radju, jekk ma tiftaħlux l-antenna, laqas qabel l-internet. Hekk konna u hekk għadna min ikun x'imkien fejn ma hemmx internet, l-erjal, tiftaħ l-erjal tar-radio għax tiftaħ l-erjal taqbad l-istazzjonijiet. L-istess meta aħna nollu idejna.
Lil-mulej qed ngħidu mulej hawn qegħdin aħna biex nirċievu minn għandek. Mela għaliex aħna ħafna jsibuna pereżempju dawk li nollu jdejna ma tankantaw. Il-Kristjani jekk jisibuhom ħafna drabi u bir-raġun. X'aħna nemmnu ma qed inkantaw. Il-glorja talla qed tinżel. Issa jekk il-glorja talla qed tinżel jien nolli jdejja ħalli sservi bħala antenna. Ħalli tkun tista' tmissni dik il-glorja, ħalli nkun nista' nirċievi mant il-mulej. Dan huwa qisu speċi ta' kif taqbad tajt, mhux sagrifiċċju, għal sagrifiċċju aħna nifhmu li toqtol xi annimali jew hekk, jew inkella minn sagrifiċċju jaħseb li bil-forsa x'tiċċaħħad minn xi ħaġa. Le, huwa speċi ta' sagrifiċċju qed noffri. Qed noffri lill-mulej qed nolli jdejja biex ikun jista' imissni qed noffri t-talb tiegħi lill-mulej. Din il-kelma towda nsibuha użata 32 darba. Ejja ħanaraw xjajt Ġeremija ħalli ma naqpawx dejjem biss fuq is-salmi, ma jekk immarru f'Ġeremija kapitlu 17 biex noħorġu naqra minn ġo s-salmi ma naqpawx dejjem fl-istess ktieb. Ġeremija 17 vers 26 jaqra hekk: u jiġu mill-bliet ta' Ġuda u mill-dwar ta' Ġerusalem u minn ard Benjamin u mill-wita u mill-muntanji u mill-nofsinhar u jġibu offerti maħruqin u sagrifiċċji u offerti tal-qamħ u inċens u sagrifiċċji tar-ratti l-ħajr lil dar il-mulej. Din hawnhekk fejn hawn il-kelma towda użata. Jiġu u biex jirringrazzjaw il-mulej, jollu idejhom. Ejja ħanaraw fejn insibuha wkoll. Insibuha pereżempju Salm 50. Issa forsi hawn min qed jgħid allura dawn il-kliem fit-Testament l-Antik biss insibuhom, ma ninsewx li fit-Testament il-ġdid il-lingwa hija Griega. U l-mument li l-lingwa issa inqalbet is-sinifikat tal-kelma mhux dejjem baqa' hemmhekk. Bħal meta aħna nagħmlu il-Bibja bil-Malti u dejjem insibu ejja nfaħru. U inti la fis-sinifikat ta' x'jiġifieri nfaħru, kif ħanfaħru. Għalhekk qed nirreferu għal dan il-kliem Ebrajku fit-Testament l-Antik li huwa miktub bl-Ebrajk. Ejja ħanaraw. U immorru Salmi kapitlu 50, Salmi 50, vers 14 u kapitlu 50-14 jaqra hekk: offri sagrifiċċju tar-ratti l-ħajr l-irlalla u rott lill-popli il-webiet tiegħek. Offri sagrifiċċju tar-att il-ħajr lill-Alla. Nerġa' mhux qed jitkellem biex noqtlu l-ħrief u noqogħdu naħarquhom fuq xi altar, mhux qed jitkellem biex niċċaħdu minn xi biċċa ħobs u nagħmlu sagrifiċċju bħalma ħafna jgħidu. Hawnhekk qed jgħidilna s-salmista uża il-metodu ta' ġismek, uża ġismek biex turi verament inti li qed tagħmel għal Alla u tolli jdejk. Huwa forma ta' sagrifiċċju dak li jfisser. Mulej jiena qed noffri li l-nifsi u l-mulej jiġi u jmissek bil-glorja tiegħu. Dawn ir-referenzi xorta unsibuhom ukoll ta' fit-Testament il-ġdid, mhux qed ngħid li fit-Testament il-ġdid mhux bil-fors ħansibuhom. Fil-fatt ħanaraw xi jgħid il-ktieb ta' Kolossin, litra ta' Pawlu lil Kolossin, u immorru f'kapitlu 4 vers 2 fejn jgħid komplu fit-talb u isru fih bratt il-ħajr. Dak li qed jgħid Pawlu, isru fih bratt il-ħajr. Intu titlob olli jdejk bil-fidi ħalli Alla jmissek. Dik hija l-kelma towda. Naddu issa għal kelma oħra u din id-darba ħanaddu għal kelma jada. U l-kelma jada tfisser issa li tiftaħ idejk, mhux li tolli, imma li tiftaħ. U bħala body language dina tfisser mulej jien inċedi kollox. L-istess mod kif Jaxua kien imsammar mal-ewda. Bidejh miftuħa ċeda kollox. U aħna meta qed niftħu jdejna fit-talb, l-mulej dak li qed nidulu issa nispera li mhux
b'ġismi nuri mod u qalbi tkun x'imkien ieħor ħalli nkunu ċara. Inti qed turi li l-qalb trid tagħti qima, ma fil-verità il-qalb trid tkun qed tagħti qima ta' mhux quddiem in-nies niftaħ idejja. Imma mbagħad meta nkun waħdi nagħmel bil-maqlub għax dik mhix integrità. L-integrità hija li jekk inti ħaċċedi kollox, iċċedi dejjem il-ħin kollu għall-mulej. Tajjeb, għalhekk huwa stil ta' ħajja ta' tifħir u qima, għandna dejjem infaħru l-mulej bil-kant, bil-vuċi, b'dak li ngħidu, b'dak li nagħmlu, u għandna dejjem nagħtu qima lill-mulej bil-mod li bih ngħixu. Il-fatt li qed niftaħ idi waqt li qed infaħħar il-mulej ifisser li jiena qed inċedi kollox, m'għandi xejn. Aħna m'għandna xejn ħbib tiegħi. Dak li għandna ilha li ġej minn Alla u nirringrazzjawh ta' dan, imma aħna m'għandna xejn kollox tiegħu, għalhekk irridu niftħu idejna u nċedu kollox. Ejja naraw x'jgħid Salm 28 vers 7. Salm 28 vers 7. Il-mulej u l-qawwa tiegħi u t-tarka tiegħi. Fih it-tamat qalbi, għalhekk sibt il-għajnuna, għalhekk qalbi tifraħ wisq u bil-għana tiegħi infaħru. Mela, x'qed jgħid? Alla huwa t-tarka, Alla huwa l-qawwa tiegħi, fih it-tama tiegħi. Mela jiena nċedi kollox, it-tama tiegħi hija fik. U x'qed jgħid David? Ara x'qed jgħid ta' bil-għana tiegħi nfaħru, ġifieri waqt li qed janni kant ta' tifħira David waqt li s-salmista qed jikkanta kant ta' tifħir qed jiftaħ idu biex l-Alla jgħidlu li għandi huwa kollu tiegħek mulej, jien inċedi qalbi, inċedi qalbi jfisser li nagħmel dak li trid int. U nagħmel dak li trid int aħna kollha nafu x'inhi r-rieda tal-Alla missier, x'inhi r-rieda tal-Alla missier. Li nimxu fit-triqatu, li nimxu fl-istruzzjonijiet tiegħu, li nimxu fil-liġi tiegħu, li nimxu fit-Torah tiegħu. Mela ma qed niftaħ idi u qed ngħidlu mulej inċedi kollox, ma nistax min-naħa l-oħra ngħidlu imma liġi tiegħek ma tixtod mulej. Għalhekk qed tidilkom mhux sempliċement tiftaħ idek, il-body language mhix biżżejjed. Il-body language hija reazzjoni suppost ta' dak li għandek f'qalbek. Nispera li ma jkunx hawn min jipprova jqarra u jipprova juri bidejh miftuħa kemm hu tajjeb meta f'qalbu ikun qed jgħid u jgħallem illi illum m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla. Għax allura inutli nkunu qed niftħu jdejna biex infaħru il-mulej. Ejja naraw xi frus oħra fejn nistgħu nsibu din il-kelma jada u immorru ejja naraw Salm ieħor, ejja ħalli immorru fuq Salm 42. Salm 42 vers 5, ejja naraw xi jgħid. Vers 5 ta' kapitlu 42, għaliex int mifnija ruħ tiegħi, għaliex int hekk imħawda ġewwa fija, it-tama falla għax jien neqpa nfaħru u s-salvazzjoni tiegħi u Alla tiegħi, għaliex inti mniktekt, għaliex qalbek imnikta, għafda, falla, ċedi kollox. Qed taraw kemm sabiħ, kemm sabiħa l-lingwa tas-sema. Il-lingwa ebrajka hija l-lingwa tas-sema. Ħansibu versi uħax, ednu pjaċir anki naqrum dal-flus. Kapitlu din id-darba 44 vers 8. Il-jum kollu niftaħru falla. U nfaħru ismek għal dejjem. Umbat wara dan il-versit jispiċċa bil-kelma sela. Il-kelma sela jfisser isma' iqaf u mmedita fuq dak li qiegħed tajt. Mela jekk il-kelma hawnhekk hija jada infaħru għal dejjem jada, ġifieri għal dejjem aħna nċedu għar-rieda tiegħu. Diġà għedna x'inhi r-rieda tiegħu, mhux għalfejn noqogħdu nirrepetu. R-rieda tiegħu hija li nimxu fit-triqatu, li nimxu fuq l-istruzzjonijiet tiegħu. Ngħaddu issa għal l-aħħar kelma. L-aħħar kelma li hija l-kelma żamar. Żamar huwa mod ieħor li bih infaħru lil mulej. U xi tfisser il-kelma żamar? Din il-kelma hija assoċjata mat-tifħir bil-mużika. Nafu anki s-salmista fl-aħħar 5 salmi ħeġġiġna
sabiex nużaw strumenti, nafu li il-mużika u t-tifħir imorru flimkien. Ħafna. Għal-Alla kollox jagħmel sens. Għal-Alla anki l-ħoss tar-riħ qiegħed itieħ. Meta tisma' ir-riħ, il-venven, ir-riħ is-saffar, qed jagħti qima l-Alla. Ix-xemx fil-ħoss li tagħmel, ix-xemx il-fatt li hija ħuġġieġa nar kbira kulħadd jaf in-nar x'ħoss jagħmel meta jkun qed jaqbad, ix-xemx tagħmel l-istess. U dak il-ħoss għal-Alla huwa xi ħaġa li jitpaxxa u jisimgħu. Il għaliex għax jaf li x-xemx b'dak il-ħoss qed ittieħ qima. Il għaliex qed ittieħ qima. Ejja ħanejdu hekk ara. Il-ħoss tal-mewġ l-Alla jtieħ qima. Il-ħoss tas-siġar fir-riħ jiċċaqalqu lill-Alla jtieħ il-qima. Kull ħoss li n-natura tagħmel qed tagħti qima lill-Alla. U Alla jogħġbu dan. Il għaliex? Il għaliex meta n-natura qed tagħmel dal-affarijiet, x'qed tagħmel? Għaliex togħġbu l-Alla din natura tagħmel dal-sejs kollha? Il għaliex qed tobdi l-istruzzjonijiet tiegħu. Jekk Alla qal isma' ħajkun hemm ix-xemx u din jekk ħadd iffunzjona ballu n-nar jagħmel dad-dawl u joħroġ dan il-ħoss minn ġo fih. U sallum dik ix-xemx li Alla ħalaq 6000 sena ilu għadha qed tagħmel l-istess ħaġa li Alla ordnala. Mela, kif qiegħda x-xemx tagħti qima l-Alla għadha qed issegwi l-istruzzjonijiet li Alla ta'. Il-mowġ, Alla qal ħajkun hemm il-mowġ u l-mowġ jaħbad mal-blat u jinkiser u l-ħoss tal-ilma jagħmel dan il-ħoss. U aħna stess ngħidu għal min iħobb jirrilassa ħafna drabi l-għena tagħna immorru ħdej xi nixxija tal-ilma u nisimgħu l-ilma għaddej u huwa ta' serħan il-moħħ. U anki l-Alla, il-ħoss tal-ilma, jaħbad mal-blat il-ħoss tal-oċean, jirrabja u koll jagħti pjaċir l-Alla. Il-għaliex l-oċean b'dak il-mowġ, b'dak il-ħoss li qed jagħmel qed jagħti qima l-Alla. Il-għaliex għax Alla hekk ħolqu jagħmel hekk. U sallum minn meta ħalqu l-mulej sallum għadu l-oċeani kollha issegwu l-istruzzjonijiet tal-Alla. Qed taraw kif irdu nagħtu qima l-Alla bħajjitna billi nsegwu l-istruzzjonijiet tiegħu bħalma tagħmel in-natura. Għaliex huwa l-bniedem biss illi jrid joħloq modi differenti biex infaħru lill-mulej. U fl-istess kien flok inkunu qed infaħruh, inkunu qed nitbedu minnu. Naqraw, anke meta naraw passaġġi fil-iskrittura, fil-kelma naraw kemm fl-Antik Testament il-kant kien jintuża biex Alla jiġi mfaħħar. U anke l-Apostlu Pawlu jħeġġiġna, kantaw, kanta tifħir, u għannu għanji spirituali. Pawlu jħeġġiġna biex inkantaw u niġu inqimu l-Alla u ndoqqu l-istrumenti. Huwa sabiħ id-daq tal-istrumenti jekk intom taraw is-salmi x'jgħidu l-aħħar li kmin jisser żball l-aħħar 6 salmi huma s-salmi li jissejħu s-salmi ta' tifħir u fihom David jedinna użaw strumenti ara x'jgħid David ejja mmorru lejn l-aħħar tas-salmi. Ejja mmorru pereżempju fuq dak mela li qed ngħidilkom jiena fuq in-natura, ejja nibdew minn hawnhekk fuq in-natura. Araw kif tfaħru n-natura l-mulej. Salm 148. Faħru l-mulej mismawiet, faħruh fl-ola ta' smawiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Faħruh xemx u qamar, faħruh kwiekeb kollha li tiddu. Kif jistgħu faħruh daw? Hija l-kelma. Żamar bl-istorbju. Għal-Alla dak l-istorbju dak il-ħoss huwa orkestra. Għal-Alla huwa orkestra ħoss sabiħ ta' melodija ħireġ mill-istess natura li huwa ħoloq u li permezz tiegħu in-natura qed tfaħħar il-mulej. Faħruh smawiet ta' smawiet u intom il-mijiet ta' fuq is-smawiet. Ħaj faħru dawn isem il-mulej għax hu ikmanda u huma nħolqu. Qed taraw x'għedtilkom jien. Il-ħolqu kif kmandhom Alla u kif kmandhom Alla għadhom qed jagħmlu sallum, għadhom qed jobdu l-istruzzjonijiet tiegħu. B'hekk irridu nagħtu qima lill-mulej.
Aħna naraw xi flus fej is-salmista jgħidilna sabiex nużaw anke strumenti pereżempju. Salm 150 u dana is-salm 150 jurina li nistgħu ndoqqu l-istrumenti anzi Alla hekk irid. Faħru l-mulej, faħru l-Alla fis-santwarju tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smawit tal-qawwa tiegħu, faħruh għall-mejja l-kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Kif? Vers 3. Faħruh bid-daq ta' tromba, faħruh bl-arpa u ċetra, faħruh bit-tanbur u sfin, faħruh bid-daq tal-kordi u tal-flawt, faħruh bid-daq qawwi taċ-ċimbli, faħruh bit-ċimbli damdmu. Ħaj faħħar il-mulej kull ma jieħu nefs, faħru lil-mulej. Amen. Kull ma jieħu nefs ħaj faħħar il-mulej. Anki annimal, jekk kelb qed jinbaħ Alla dik hija melodija sabiħa. Jekk il-jun qed jgħajjad dik hija melodija sabiħa f'għajnejn Alla. Il-ħsejjes tal-annimali. Għaliex għax għallek ħalqhom u għadhom sallu isegwu l-istruzzjonijiet li Alla tom. Qed taraw kemm importanti ħbib tiegħi meta nibdew nifhmu x'jiġifieri d-differenza bejn kelma u oħra. Naraw ħafna iktar ta' ġifieri fis-salmi il-kelma fil-fatt, il-kelma żamar hija użata 45 darba. U pereżempju aħna naraw Salm 21, Salm 21 vers 13. Ħa naraw xi jgħid das-Salm. Salm 21 vers 13. Tkabbar mulej bil-qawwa tiegħek, hekk nagħmlu u nfaħru s-saħħa tiegħek. U dik il-kelma infaħru s-saħħa tiegħek hekk hija l-kelma żamar. Bil-kant u bid-daq tal-istrumenti. Hekk infaħruk mulej. Ma ninsewx bibti hemm ħafna rakkonti fil-Bibja, diġà hemm ħafna rakkonti fil-Bibja fej naraw nies tal-mulej doqqu l-istrumenti, pereżempju nafu li Mirjam ħarġet iddoq it-tamborlin xi ħaġa li tagħmel enfasi għaliha il-kelma tal-Alla. Mirjam fl-Esodu kapitlu 15 vers 20 ħarġet iddoq it-tamborlin għaliex biex tfaħħar lill-mulej, tan-nijanja lill-mulej u iddoq it-tamborlin. Mbagħad hemm pereżempju modi differenti ta' sfin. Illi huwa sfin illi ifaħħar il-mulej. Interessanti. Xi ħaġa sabiħa meta qed ngħidu sfin huwa sfin għal min iħobb jisma' u jara talks messjaniċi fuq l-internet. Speċjalment fil-jum għaddis tas-sibba ta' inti tgħid tisma' il-moment li aħna nispiċċaw is-service tagħna Messjanik Malta jibdew ħafna services ġewwa l-Amerika, l-fatt li l-Amerika qegħdin xi tninsjat warajna. Ħafna drabi aħna nispiċċaw u ma jibdew u xi ħaġa milli nħobb nagħmel jien biex nirrilassa u nistrieħ wara li nkun tajt dak kollu li nista' nagħti fis-service biex nistrieħ issa irrid nintela jien u biex nintela jien noqgħod nara xi service messjaniku minn ġo knejjes anke Amerikani li huma messjaniċi. U nitpaxxa u nieħu pjaċir nara il-mod kif jisfnu daw ma tarahomx jikkummidjaw u jiżżegilgu biex jitraw jagħtulu xi loro offerti ta' ġifieri, joħorġu jisfnu biex jagħtulu xi loro offerti xejn minn dan, daw joħorġu jisfnu biex jiffaħru il-mulej. Sfin diċenti, passi sbieħ, passi li bihom qed jagħtu qima. U hemm ħafna modi ta' sfin li jisfnu biex jersqu aktar li l-mulej. Il-mulej meta l-mulej jara dal-affarijiet nerġa' ngħid il-glorja tiegħu tinżel tammar fost il-poplu tiegħu. Dina xi ħaġa li rridu nagħmluha bil-fidi ħbib tiegħi. U għalhekk huwa importanti li isma' meta qed infaħru l-mulej, ejja ma nqogħdux ninkludu affarijiet tad-dinja. Għax il-mulej ngerxuh mhux nixbduh, il-mulej ma jinteressax minn ħafna dwar u ħafna xenxilli. Il-mulej ma jinteressax ċertu ħsejjes biex nuru kemm aħna bravi, il-mulej jinteressax li qalbek li inti tfaħru, dak jinteressax il-mulej. F'din is-sensiela ħbib tiegħi ħanifqu għaw, naħseb li kienet sensiela interessanti naf li hemm ħafna iktar xi tajt, imma
inħeġġiġkom għal dawk li jridu jitalmu aktar komplu segwu it-talim tagħna x'ħanibqgħu intella u aħna minn ġimgħa għal ġimgħa. U għal dawk li interessom jitalmu ħafna iktar, nfakkarkom li aħna l-Komunità Malta Messjanika niltaqgħu nhar ta' Sibt fl-10 ta' filgħodu, fil-fatt nibdew billi nagħmlu spjegazzjoni ta' dik li tissejjaħ il-paraxa li hija parti mill-kelma tagħna li tiġi moqrija madwar il-knejjes kollha fid-dinja li huma messjaniċi Ebrajċi. Tinqara mad-dinja kollha, kulħadd għandu l-ispjegazzjoni tiegħu, hemm spjegazzjoni differenti, imma kollha ikunu jaqblu. U aħna nibdew minn da, nagħmlu l-ħin tagħna nispjegaw il-paraxa u mbagħad infaħru l-mulej bil-kant, inxejru l-bnadar, indoqqu l-istrumenti, nisfnu jekk kien hemm bżonn għaliex le. U wara li nfaħru l-mulej, mbagħad nagħmlu studju tal-kelma tagħna skont il-messaġġ li Alla jkun qed ipoġġi fil-qalb ta' dak li jkun qed iwassal il-messaġġ. Għal min interessah nfakkarkom li aħna niltaqgħu fl-Aqua Marine Hall it-Topaz Hotel Buġibba kull nhar ta' Sibt fl-10 ta' filgħodu. Il-website tagħna messjanikmalta.org u nħeġġiġkom ħibtiej sabiex tkomplu tistudjaw u tarblu il-kelma tal-Alla sew. Ħalli tifmu il-messaġġ li Alla qed iwassilna dejjem. Sakemm narakom għal xi talim ġdid, ħbib tiegħi insellmilkom. Shalom.